Għalkemm f'lejliet il-miliet ħafna ma jaħdmux biex iqattaw il-ħin mal-familja, ikun hemm dawk li xorta waħda jridu jaħdmu propju sabiex ħadd ieħor ikun jista' jgawdi. Qed nirreferu b'mod partikolari għal dawk li jaħdmu fil-kċejjen tar-ristoranti u tal-lukandi li jkunu ilhom li jibdew jippreparaw għal dawn il-mumenti sa minn ġimgħat qabel il-miliet biex imbagħad lejliet il-miliet u fjum il-miliet jibda t-tisjir. Net News żar il-kċina tal-lukanda The Palace f'ta' Sliema fejn l-Executive Chef Joseph Xwiereb spjega kif qed jippreparaw għall-ikla ta' lejliet il-miliet. Imbagħad jibdew jippreparaw għall-early breakfast li daħal sew fit-tradizzjoni tal-Maltin. Il-kċina tal-lukanda mbagħad trid tipprepara għall-breakfast tar-residenti tal-lukanda u ma jistax jonqos li jkompli tissir għall-ikla ta' jum il-miliet. Qed nippreparaw għall-ikla tal-miliet fejn għandna id-dundjan huwa xi ħaġa klassika tal-miliet li nippreparaw ta' kull sena u n-nies ifittxuh. Mbagħad għandna il-breakfast li qed nippreparaw il-gemen ukoll apparti il-bacon u t-salzett u l-Christmas cakes u l-min spice. Mbagħad għall-ikla tal-miliet nerġgħu għandna d-dundjan ukoll u għandna beef Wellingtons, xi ħaġa li n-nies jieħdu pjaċir jarawha. Classic beef Wellingtons u l-ħelu ovvjament, ħafna ħelu għal-miliet. Li żgur hu li dan it-tip ta' xogħol jinvolvi ħafna nies. Hawnhekk hawn jaħdmu madwar 35 ruħ fil-kċina li għaddejjin mill-ewwel ta' Diċembru bil-functions tal-miliet li ħankunu sajjarna għal madwar 20,000 ruħ. Jiġifieri impenjattiv mhux ħażin. Bla dubju ta' xejn, l-ikla ta' jum il-miliet tibqa' mezz ta' kif ħafna familji jingħaqdu flimkien fi żmien li għandu joffri tama u paċi fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minnha.